Fl-okkażjoni tal-15 l-anniversarju midħul fis-seħħ tal-Konvenzjoni Lanzarote ġiet fit-tmiem mal-Konferenza l-Kunsill tal-Ewropa għall-Ministri responsabbli mis-soċjal li saret bħala parti mill-Presidenza Maltija ta' din l-Organizzazzjoni Ewropea. Din il-konferenza li saret tul il-jum ta' tlieta f'Dar Mediterran trattat it-tema dwar il-protezzjoni ta' tfal mill-abbuż sesswali. F'konferenza l-aħbarijiet tħabbar li ġiet approvata b'mod unanimu dikjarazzjoni tħejjiet minn Malta. Din id-dikjarazzjoni se ssaħħaħ l-istrutturi nazzjonali u leġislattivi, policies u prattiċi oħra li komplementaw ir-rispons globali għall-isfruttament sesswali ta' tfal, l-abbuż sesswali u s-sigurtà online. Dan fi sfond fejn l-abbuż sesswali ta' tfal qiegħed dejjem aktar isir kriżi globali fost l-oħrajn minħabba l-użu żbaljat tat teknoloġija diġitali u l-effetti mill-konflitti armati. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon għalli din il-laqgħa rikonoxxiet id-dmir morali u legali li għandhom biex jippromovu azzjonijiet konkreti għal prevenzjoni tal-abbuż. Kienet konferenza li tirrimarka diversi affarijiet, li qed timmarka l-impenn tagħna bħala pajjiż fejn jidħol protezzjoni tat-tfal u investiment nistgħu nagħmlu f'tfal tagħna. Timarka wkoll il-commitment tagħna anke barra mixtutna. Din hija konferenza tella flimkien mal-Kunsill tal-Ewropa u rejna wkoll mhux biss bħala pajjiż għandna dik il-missjoni ma nistgħu nkunu wkoll forerunners fejn jidħlu inċentivi li inizjattivi li jkunu anke fuq livell internazzjonali. Din il-konferenza l-aħbarijiet ġiet indirizzata wkoll mill-Kummissarju għat-tfal Antoinette Vassallo li espremiet is-sodisfazzjon tagħha għal mod li bih kien ipproġettat il-vuċi għat-tfal infushom. Il-Kummissarju għat-tfal semmit numru ta' punti li qalu tfal fosthom li tfal jiġu ipprovduti b'informazzjoni adattata għall-età tagħhom dwar il-prevenzjoni tal-abbuż sesswali li jiżdiedu l-isforzi ta' taħriġ għat-tfal sabiex ikunu jistgħu jarfu s-sinjali ta' abbuż u sfruttament li rapportaw b'mod sigur u effettiv. Dan fil-waqt li nħolqu spazji siguri u aċċessibbli fejn it-tfal iħossuhom komdu jitkellmu ma' professjonisti mħarġa waqt li intensifikaw is-servizzi ta' sapport għat-tfal vittmi ta' abbuż. F'din il-konferenza ministerjali ħassem mis-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa Alain Berset li qal li skont ċifri joħroġ li waħda minn kull 5 nisa u wieħed minn kull 7 irġiel esperjenzaw abbuż sesswali fit-tfulithom. And we see in this moment that with the very rapid development of technology, artificial intelligence, we have also AI-generated content with sexual violence against children. I mean, we need to tackle this issue and we need to be as fast as possible and to work together.